415 jum ta' trab, servizzi maqtuwa u inkonvenjent li ma bħalu għal dawk kollha li jgħixu fil-madwar. Il-gvern jinsab f'paniku wara l-filmat imxandra minn dan l-istazzjon bi triq il-wied f'Ħalbalzan għadha qisha żona tal-gwerra da żmien kollu wara li bdew ix-xogħlijiet. Il-proġett li skont Transport Malta kellu jsir f'fażijiet differenti kellu jkun lest f'madwar 4 xhur. Iżda s-sajlu għaddej 14-il xahar u blaħjil ta' tlestija. Net News ħal kummenti ta' Ian Spiteri, sindku tal-lokalità ta' Ħalbalzan, li qalilna li proġett bħal dan ma seta' qatt jitlesta fi żmien daqshekk qasir kif kien ġie mwiegħed. Meta s-sena qed qalu di ħatkun lesta ta' Settembru, għattilhom jien m'iniex espert fuq toroq. Għattilhom però ta' Settembru, għattilhom Settembru mhux li ġej tas-sena d-diela. U f'realtà ġejna kważi Settembru, xejn oħra Settembru u laqqas tkun għadha lesta triq. Saqsejna lil Ian Spiteri jekk hemm xhiel ta' meta se jkun lest ix-xogħol, meta għaddiet iktar minn sena minn beda x-xogħol. No. La l-Infrastrutture Malta, la l-Ministru, la l-Kontrattur. Ian Spiteri saħaq li l-Kunsill ma waqafx milli jagħmel pressjoni sabiex ix-xogħlijiet jitlestew mill-aktar fis possibbli. Kunsill qed jagħmel pressure kontinu, tant kien qed nagħmel pressure illi b'emails kontinwi apart emails li f'dalla li se jaħtina ma' Infrastructure Malta dil-ġimgħa qajjim tlixu. Ma sa dan it-tant din iż-żona f'Ħalbalzan għadha mifnija bit-trabijiet u trakkijiet u residenti għadhom jistennew li xi ħadd fl-aħħar jgħidulhom verament meta se titlesta din it-triq għax lanqas il-Ministru Ian Borg ma kien jaf id-data ta' tlestija.